Merħba, il-programm huwa Ras Imbras. Illum ħanitkellmu dwar is-suq waħdini tal-Unjoni Ewropea li twaqqaf fl-1993 31 sena wara l-Unjoni Ewropea qed tipprova tirriformah. Forsi fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea qabdet lill-ex Prim Ministru Taljan Enrico Letta blajnuna ta' ex Prim Ministru Taljan ieħor Mario Draghi biex ifasslu rapport dwar il-futur ta' dan is-suq waħdini, single market biex niftehmu. Il-mexxejja Ewropea qed jaqblu l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' kompetittiva, forsi mhux qed jaqblu il-mod kif se tibqa' kompetittiva. U fatt anke smajna lill-Prim Ministru Malti Roberta Bella qed isejjaħ biex l-Unjoni Ewropea tagħti każ tal-ħtiġijiet tal-istati żgħar, l-istati membri żgħar tal-Unjoni Ewropea, dawk li jinsabu fil-periferija. Ras imbras illum ma' Dr. Moira Catania, lettur fl-Università ta' Malta fl-Istitut tal-Istudji Ewropej. L-għonet, nispjegaw daqsxejn, x'inhu dan is-suq waħdini? Is-suq waħdini u s-suq komuni Ewropej huwa konsidrat wieħed jista' jgħid bħala bl-Ingliż the jewel in the crown tal-integrazzjoni ekonomika fl-Ewropa. Fil-fatt anke fil-kontest ta' Brexit, ħafna mill-żvantaġġi u ħafna mill-kritika lejn l-Ingilterra ħabba l-effetti negattivi li kien ħajkun hemm kien propju għaliex l-Ingilterra mhux se tkompli tipparteċipa fis-suq komuni. Is-suq komuni jinvolvi dak li ngħidulhom the four freedoms, jiġifieri il-four freedoms of movement tal-prodotti, servizzi, persuni u kapitali u investiment. Permezz ta' suq komuni, allura inti tkun fejn tkun f'liema pajjiż Ewropej tista' timporta, tista' tesporta mingħajr xkiel prodotti, servizzi, tista' titravelja pajjiż ieħor u taħdem f'pajjiż ieħor ukoll mingħajr ebda diffikultà. Ukoll tista' tinvesti f'pajjiż ieħor. Hemm raġuni għaliex l-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea ħasbet biex isma' nibdew inħarsu lejn ir-riforma tas-suq waħdini propju issa f'dan il-mument partikolari? Iva, ġifieri l-ewwel nett kif qed inti s-suq komuni għandu aktar minn 30 sena. U d-dinja u l-Ewropa illum hija ħafna differenti minn kif kienet meta kienet l-ewwel idea ta' suq komuni fin-1985 u mbagħad meta twaqqaf kif qed inti fin-1993. L-Ewropa kienet differenti, l-Ewropa kienet iżgħar. Jiġifieri dak iż-żmien kellha biss 12 il-pajjiż li kienu simili wieħed jista' kien hemm divergenzi. Ma l-għanijiet kienu l-istess. L-għanijiet u anke in terms ta' żvilupp ekonomiku karatteristiċi kienu ħafna iktar simili minn illum li għandek 27 pajjiż li huma ħafna iktar differenti kemm bħala karatteristiċi tal-ekonomija tagħha u anke l-mod kif jaħsbuha fuq l-ekonomija politika, eċċetera. L-Unjoni Ewropea wkoll illum hija ħafna iktar integrata, pereżempju għandek il-munita tal-euro. Li mhux kulħadd juża. Mhux kulħadd juża, imma għandek 20 pajjiż li hawnhekk hawn il-mistoqsija, ġifieri s-suq waħdini huwa komplut effettivament għax kif qed tgħid fuq il-munita biss jekk tħares leha 20 pajjiż biss, mhux is-27. Le, mhuwiex komplut. On paper huwa imma fil-prattika għad hemm diffikultajiet. Wieħed jista' jgħid li pereżempju fil-kummerċ tal-prodotti forsi l-iktar li huwa komplut ħanejdu hekk. Fis-servizzi għad hemm diffikultajiet għalkemm persuna tista' tixtri servizzi u tistabbilixxi kumpanija tistabbilixxi ruħha f'pajjiż ieħor, però fil-verità kull pajjiż għandu s-sistemi tiegħu biex tiftaħ business, is-sistemi tat-taxxa, il-liġijiet huma differenti u daw kollha jagħmlu iktar diffiċli li inti topera f'pajjiż ieħor jew li tkun qed topera minn iktar minn pajjiż wieħed. L-istess il-moviment tan-nies. M'għandek iżżomm permess, però hemm mixjuż ta' kwalifiċi differenti, il-professjonijiet huma differenti, il-lingwi huma differenti, kulturi huma differenti. Ma din hija l-mistoqsija kbira dejjem tal-Unjoni Ewropea le kemm dawn l-Istati membri ħajkunu verament ħejġu kollha l-istess. Mhux bil-forsi siru kollha l-istess, jiġifieri anke jekk inħarsu lej l-Amerika, l-Istati Uniti, mhux kull stat huwa l-istess, imma hemm ħafna iktar mobilità, hemm inqas xkiel li inti ikollok relazzjoni ekonomika jew li persuna taħdem ġo stati differenti. Semmejt l-Istati Uniti inti, u inti waħda mir-raġunijiet għalfejn sar dan ir-rapporti biex l-Unjoni Ewropea tipprova żżomm il-kompetittività u żżid il-kompetittività tagħha. U fil-konfront tal-Istati Uniti u taċ-Ċina, primarjament li huma
iż-żewġ poli l-oħrajn illi jikkompetu jew l-Unjoni Ewropea tipprova tikkompeti magħhom. X'inhi il-problema? Għaliex l-Unjoni Ewropea qed issibha diffiċli tikkompeti magħhom dawn it-tnejn? Mela, l-ewwel konna qed nitkellmu wkoll kif il-kuntest huwa differenti u tkellimna min-naħa tal-Unjoni Ewropea li hi differenti, imma l-kuntest globali huwa wkoll ħafna differenti llum. Jiġifieri qabel meta twaqqaf is-suq komuni, l-Ewropa kienet qed tikkompeti mal-Amerika u forsi mal-Ġappun. Illum kif qed inti tikkompeti mhux biss mal-Amerika, imma anke maċ-Ċina, mal-Indja, daw saru llum poteri ġganti fl-ekonomija, mentri 30 sen ilu kienu wieħed jista' jgħid insignifikanti in terms ta' kemm isir kummerċ globali. Jiġifieri il-kuntest inbidel ħafna. Ma għaliex tilfet il-kompetittività? Ġifieri l-iżvantaġġi meta mqabbla ma' daw il-pajjiżi li semmejt x'inhu? Għandek diversi raġuni, għandek raġuni li tingħata anke li jsemmi Enrico Letta fil-rapport tiegħu huwa li fl-Unjoni Ewropea għandek iktar burokrazija, għandek iktar regolamentazzjoni, huwa ħafna iktar diffiċli l-ambjent mhux daqshekk business friendly milli f'pajjiżi oħra. U din parti minnha ġejja mill-fatt li għandek 27 reġim differenti, le? Ukoll, jiġifieri dik ukoll imma kien b'mod ġenerali, jiġifieri l-kultura Ewropea hija li iktar regolamentazzjoni, iktar intħil forsi fl-ambjent tal-business, u mbagħad għandek li qed issemmi inti, jiġifieri li at the end of the day għandek 27 pajjiż b'regolamentazzjoni differenti, sistemi ta' taxxi differenti, liġijiet differenti li jaffettwaw il-business. Għandek ukoll issue l-ewwel semmejna li qed fadal xkiel f'diversi setturi u allura l-businesses Ewropej miżgħar mhumiex qed joperaw fuq l-iskala li qed joperaw businesses fl-Amerika, businesses fiċ-Ċina li qed prattikament jittargetjaw il-market kollu. Inti għandek ċertu setturi li huma strateġiċi u li qabel ma kinux parti mis-suq komuni, jew almenu mhux kompletament. Għandek is-settur tal-finanzi, is-settur tal-komunikazzjoni elettronika u l-settur tal-enerġija. Kollha setturi strateġiċi, kollha importanti, mhux biss biex ikun hemm kompetittività f'da setturi, ma daw jeffettwaw il-kompetittività tal-ekonomija in ġenerali wkoll. Però Letta qed tifittex l-armonizzazzjoni, imma huwa possibbli li jkoll meta għandek dil-varjetà differenti ta' stati membri, minnu kbir, minnu żgħir, minnu liberalizzat ħafna, minnu kulħadd liberalizzat suppost, ma ġifieri għandek mhux bl-istess ritmu. Eżatt. Kemm hu possibbli l-one size fits all? Huwa l-mira li jista' jintlaħaq? Ħafna drabi anki lokalment nużaw dal-konċett li jisma' ma naqblux mal-one size fits all għaliex ovvjament kif qed tgħid inti il-pajjiżi għandhom karatteristiċi differenti. Li qed jipproponi Letta però huwa livell iktar ta' armonizzazzjoni, jiġifieri anki bil-mod legali kif issir ċerta regolamentazzjoni. Ħanispjega forsi ftit iktar. Fl-Unjoni Ewropea għandek żewġ istrumenti legali prinċipali, għandek id-direttiva tistabbilixxi l-prinċipji Ewropej u mbagħad kull pajjiż għandu l-libertà li jimplementhom fil-liġijiet nazzjonali daqsxejn flessibilità ħalli jieħu into account il-karatteristiċi tal-pajjiż. U qed jgħid isma' m'għandniex noqogħdu nużaw id-direttiva x'li qed jiġri bid-direttiva kull pajjiż qed iżid ir-regolamentazzjoni u qed jagħmilha ħafna iktar diffiċli għall-kumpanija. Luru qed jgħid ejja nużaw l-istrument ieħor li hu tar-regola. Ir-regola hija wkoll l-istrument legali Ewropej, però tapplika mal-ewwel u tapplika l-istess b'kull pajjiż. Bil-fors kulħadd mod tassattiv irid jużaw. Allura ovvjament għandek iktar armonizzazzjoni. Imma da dejjem hemm da trade-off fl-Unjoni Ewropea, ġifieri li inti min-naħa ekonomika u min-naħa ta' kummerċ, business, kompetittività, inqas m'għandek xkiel u iktar m'għandek sistemi l-istess bejn il-pajjiżi, iktar ħajkun faċli għal-businesses u iktar ħatkun kompetittiv. Issa, Malta f'dan il-kuntest kollu, ġifieri smajna d-dikjerazzjonijiet tal-Prim Ministru Roberta Bela wara s-summit isma' mill-punt di vista ta' Malta f'ċertu waqsma, speċjalment fejn jitlu l-mediċini, pereżempju, rridu noqogħdu l-Unjoni Ewropea tagħti każ tal-interessi tagħna. Min-naħa l-oħra
għandek dan is-suq ta' 450 miljun ruħ li Malta għandek aċċess għalih. Imma fl-istess ħin x'inhu mal-benefiċċji u l-iżvantaġġi ta' suq waħdini għal Malta? Ejja naraw minn dan il-lat. Mela, anki minn mindu Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea, ovvjament dejna nipparteċipaw b'mod sħiħ fil-suq komuni. Kien hemm setturi li gwadanjaw, setturi li żviluppaw propju għal istajna nipparteċipaw fis-suq komuni. Per eżempju, il-settur tas-servizzi finanzjarji, għandek kumpanija li stabilita Malta, di tista' toppera bih is-servizzi tagħha f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Allura da kien xaġa kritika biex aħna stajna niżviluppaw dal-settur. L-istess is-settur tal-online gaming, għandek kumpaniji li qegħdin Malta li jistgħu jbiegħu s-servizzi tagħhom f'kull pajjiż tal-Ewropa. Hemmhekk ġifieri is-suq komuni kien kritiku biex aħna stajna niżviluppaw das-settur u anke l-moviment tan-nies għaliex bħalma nafu das-settur jimpjega ħafna nies speċjalment ġejjin mill-pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea li kellhom ċertu skills ta' lingwi affarijiet oħra li kieku ma stajniex niżviluppaw. Ġifieri minn dak il-lat benefikajna mis-suq komuni u ċertu proposti li qed jagħmel letta ta' regolamentazzjoni iktar armonizzata, eċetera, ħajkun ta' benefiċċju għal daw is-setturi. Ovvjament, hemm setturi oħra anki speċjalment fl-ewwel snin wara li dħalna membri tal-Unjoni Ewropea li batejna ftit mill-kompetittività li sibna ruħna qed niffaċċjaw bħala fis-suq komuni, fosthom pereżempju l-agrikoltura. Ġifieri l-agrikoltura Malta għandha ċerta diffikultajiet, allura ssiba diffiċli li tikkompeti ma' prodotti li jiġu produċuti fuq skala ikbar. Skala ikbar u mingħajr constraints in-nafta nuqqas tilma sizes żgħar tal-agrikoltura, eċetera. L-istess ċertu setturi tal-manufattura, speċjalment dawk li jipproduċu affarijiet tal-ikel l-amara, ġifieri dawk kollha kienu ħafna da setturi, però dan hu proċess wieħed jista' jgħid normali ta' ristrutturar li inti ikollok setturi mhumiex kompetittivi u li pajjiż jiddiversifika mbagħad dawk ir-riżorsi u jiżomm f'setturi. Il-problema tal-mediċini x'inhi? Brexit affettwat pereżempju tal-mediċini jidher li affettwat ħafna. Brexit affettwat ħafna li x'aħna konna nimpurtaw ħafna mediċini mill-Ingilterra, anke ħabba l-ixju ta' lingwa u anke għaliex hemm skala ta' manifattura ta' mediċini u hekk. Ovvjament, peress li l-Ingilterra mhijiex fis-suq komuni, issa sar ħafna iktar diffiċli fil-fatt hemm deroga għal Malta li biex inkunu nistgħu nkomplu nimpurtaw il-mediċini mill-Ingilterra għal ċertu żmien. Id-diffikultà hi li inti għandek ċertu mediċini li peress li s-suq ta' Malta u vera żgħir għall-importatur huwa expensive ħafna li ikollu l-autorizzazzjonijiet, eccetera, biex iġib dil-mediċina fuq skala żgħira minn barra l-Unjoni Ewropea. Le, minn anke minn pajjiżi minn ġo pajjiżi oħra. Barra minn hekk ukoll, ġifieri ġo l-Unjoni Ewropea għandek ftit pajjiżi, għandek l-ixju tal-lingwa. Allura pereżempju suq li nistgħu nimportaw minnu huwa l-Irlanda. Imma l-Irlanda mhijiex esportatur kbir tal-mediċini, allura punt li jsemmi letta wkollu, isma' is-suq komuni irrid ukoll jiżgura li jkun hemm aċċess minn kull pajjiż għal mediċini, ovvjament għandhom impatt fuq saħħa, eċċetera. Dis lejn it-tmiem. Letta jsemmi ħafna l-armonizzazzjoni u jsemmi ħafna mill-aħħar biex tkun kompetittiv tittieħu deċiżjonijiet malajr. Però mbagħad joħroġ bil-proposta jgħid li għandha titwaqqaf konferenza permanenti ta' ċittadini biex anki huma ċittadini jħossuhom involuti fid-deċiżjonijiet li ħajettieħdu, fil-mod kif għandu jkunu riformat is-suq waħdini u l-bqija. Mhux kontroproduċenti qed idaħħal elementi ieħor ta' burokrazija biex id-deċiżjonijiet huma jittieħdu u sadattant l-Unjoni Ewropea titlef il-kompetittività. Ma għajn hemmhekk għandek bilanċ, ġifieri li u jsemmi ħafna dal-involviment taċ ċittadin anke biex ikun hemm l-element demokratiku f'daw id-deċiżjonijiet. Ovvjament ifisser li d-deċiżjonijiet jistgħu jieħdu iktar fit-tul. Diffikultà oħra li hemm li naħseb li hemm ukoll f'dar rapportu li hemm ċertu proposti li politikament u diffiċli ħafna li jkollok qbil bejn pajjiż għax hemm għandek issues, pereżempju jsemmi il-Capital Markets Union u qed isemmija Savings and Investment Union, però di ilha mit-2015 u ċertu pajjiżi għandhom
opinjoni ibsa ħafna, ħafna rezistenza. X'in il-problema rezistenza? Ma jridux flejjes li jħorġu mill-istat tagħhom biex jiġu investiti x'imkien ieħor pratikament. Ukoll li kulħadd jaħseb li l-mudell tiegħu huwa tajjeb, allura għaliex għandi naċċetta mudell ieħor ta' kumpanija. Però il-fatt li m'għandniex pereżempju Capital Markets Union dik qed iżomm ħafna l-investiment u allura l-kompetitività tal-Ewropa. Punt ieħor li diffiċ li ħajkun naħseb ħafna kontroversjali huwa wkoll dak ta' state aid. State aid għajnuna tal-gvern lill-kumpaniji fejn huwa qed jipproponi ikun hemm iktar regoli stretti fuq xjat il-pajjiż u l-għajnuna tkun fuq livell Ewropew. Hemmhekk nara li ħajkun diffiċli ħafna l-pajjiżi li jaqblu fuqha. Dr. Moira Catania, grazzi ħafna tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum it-tnejn il-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.